fl-ewwel programm barra l-fdalijiet ta' żmien il-qedem bħalma huma l-ankri u l-anfori tar-Romani rajna wkoll bosta bastimenti ta' żmien l-Ordni ta' San Juan. Rajna wkoll kif kien mibni x-xini tal-Ordni u għax kien għamel daqshekk suċċess. U rajna wkoll kif fis-seklu 18 l-Ordni bdiet taqleb għal vaxxell li kien vapur b'ħafna iktar qluħ u kanuni mix-xini. Biex wieħed jieħu idea ta' kif kienu ppostjati dawn il-kanuni fuq il-vaxxell, biżejjed iħares lejn mudell ta' kanun żgħir li kien jispara balal ta' 4 libbri. M'għandniex xi ngħidu, dan kien wieħed mill-kanuni żgħar. Biex wieħed jieħu idea tad-daqs ta' kanuni li kien ikun hemm fuq dawn il-vaxxelli, biżejjed li jmur ħdejn il-kanuni li hemm marbuta mal-ħajt. Meta l-Ingliżi ġew Malta, dawk il-kanuni li kienu jqisu li huma Din l-irħama tfakkar il-kavallir Salvago li kien bena it-tarzna fil-belt. Ma nixxi ngħidu l-ordni bħala ordni navali kellha bżonn ta' tarzna mill-aqwa. Hawn Malta l-ordni kienet sabet tarzna żgħira fil-birgu li malajr żviluppat u kibret biex tlaħħaq max-xogħol tal-ordni. Meta l-ordni marret il-belt inbniet din it-tarzna fejn illum hemm id-dwana. Iżda fl-1685 ħadet in-nar. Jaħsbu li dan ġara meta xi ħadd farfar il-ġmamar mill-pipa li qabbad iċ-ċana li kien hemm fl-art u din it-tarzna sfat meqruda. Hawn ukoll insibu mafkar ta' kavallier amati li kien ukoll jinsab ħdejn din it-tarzna. Dan il-mafkar jidher sewn fejn kien f'tpinġija li hawn. Kopja ta' pittura li tinsab Pariġi. Kif tgħaddi mill-mina li hemm ħdejn id-dwana, kont issib funtana kbira bl-istatwa ta' Nettunu li llum tinsab fil-palazz. Din kienet tfakkar it-twassil tal-ilma sal-belt Valletta minn Winja Kurt. Taħt il-funtana sewwa sew taħt dik il-gallarija li tħares lejn il-baħar, kien hemm bħal nofs kanun tal-irħam abjad li kienu jgħidulu il-miżib tax-xwieni. Dan kien jintuża biex il-bastimenti jieħdu l-ilma minnu. Fil-bokka tiegħu kien hemm il-kelmiet bil-Latin
li bil-Malti jfissru. Għax titbeżża tersaq dajsa żgħira. Ma hawnx narqgħu u fl-ogballa issib l-ilma. Il-pittura tal-Kaptan Ball twassalna għal żmien il-ħakma Ingliża. Ball kien intbagħat hawn biex imexxi l-Maltin kontra l-Franċiżi li kienu ħatfu Malta minn taħt idejn l-ordni. Wara li Malta għaddiet f'idejn l-Ingliżi, Ball leħaq bħala l-ewwel gvernatur ta' Malta. Ftit snin wara li Malta għaddiet f'idejn l-Ingliżi, l-Armiral Nelson iġġielet u rebaħ il-battalja navali ta' Trafalgar. Fost il-vaxxelli Franċiżi li kienu nqabdu mill-Ingliżi, kien hemm dan li l-mudell tiegħu jidarawn. Dan kien intbagħat l-Ingilterra mal-vapuri l-oħra, iżda sa ma wasal hemm għereq f'maltempata. Dan il-mudell li hawn kien ġie magħmul minn priġunier tal-gwerra Franċiż. L-Ingilterra kienet dak iż-żmien l-akbar qawwa navali li kien hawn fid-dinja. Kien għalhekk li l-Gvern Ingliż malli ħa Malta taħt idejh ra l-importanza tat-tarzna li kien hawn u beda jkabbara. Fl-istess ħin waqqaf battaljun ġdid li kien magħruf bħala d-Dockyard Battalion biex iħares it-tarzna. Dawn li jidru hawn huma parti mill-uniformi ta' offizjal ta' dan il-battaljun. Żewġ modelli sbieħ ta' vapur bil-qluħ u destroyer, mamula mill-maruf Thompson, ġew preżentati lill-Mużew minn żewġ residenti Ingliżi. Il-ħakma Ingliża rat il-bidu tal-era tal-vapuri, jiġifieri bastimenti li jimxu bil-qluħ u bil-magna. Dawn l-ewwel magni kienu jaħdmu bil-faħam. In-nar kien isaħħan l-ilma fil-boiler. U meta dan jali, il-fwar kien joħroġ minnu bi pressa qawwija li kienet timbotta il-pistons. Dawn il-pistons kienu jidawru x-xaft li fit-tarf tiegħu kien ikollu skru u dan kien imexxi l-vapur il-qudiem. Il-fwar kien jerġa' jikkundensa u jsir ilma u jmur lura lejn il-boiler. Hawn insibu diversi modelli bit-tlet pistons, bit-tnejn,
bwieħed kollha kemm huma magħmula minn apprentisti Maltin. Modell ieħor grazzjuż huwa dak tal-lanċa tal-port. Din m'għandix taqsam mal-lanċa ta' Mattej, iżdija tip ieħor. Ħdejn dan il-modell insibu irparar tal-qasab. Dan kien jintuża biex id-dajsa ma tħokx mal-moll meta tiġi biex tniżżel jottella l-passiġġieri. Meta l-Ingliżi ġew Malta, daħlu fil-qrati tagħna s-sistema tal-ġurati. Meta wieħed kien jiġi mixli u jittella l-qorti, ma baqax l-imħallef li jiddeċiedi l-każ imma l-ġurati. Hawn naraw mazza tal-fidda li kienet tinġar quddiem l-imħallef u kienet simbolu tas-seta tiegħu li jaqta' s-sentenzi. L-ewwel proċess li sar Malta b'din is-sistema ta' ġurati kien kontra sitta min-nies li kienu mixlija bil-piraterija. Dawn is-sitta ġew ikkundannati għat-talliq. F'ħajt ieħor insibu l-arma ta' Sant'Anġlu li kienet imwaħla fil-fortizza meta din kienet għadha stazzjon tan-Navy Ingliża. Din kienet inġabet lura Malta mill-Prinċep Filippu tal-Ingilterra. Hawn insibu wkoll il-qampiena li kienu jużaw f'Sant'Anġlu. Din tixbaħ il-qampiena li kien ikun hemm fuq kull bastiment. Ħdejn il-qampiena ta' Sant'Anġlu insibu modell ta' bastiment tan-Navy Ingliża. Sezzjoni oħra mill-Mużew hija dedikata għal xogħlijiet u snajja li għandhom x'jaqsmu mal-baħar. Hawn insibu modelli ta' żewġ gondoli. Dawn huma mibnija fuq tip Ingliż iżda bistil ta' dajsa Maltija. Dawn kienu tal-ammiraljat Ingliż. Insibu wkoll modell ta' fregatina ta' bejn l-1850 u l-1880 u dak ta' Firilla li kienet tintuża fil-bidu ta' dan is-seklu. L-isbaħ modell li hawn huwa bla dubju ta' xejn dak ta' dajsa tas-sajt Maltija, li aktar il-quddiem posta ħadu l-Luzzu. Għax meta madwar fl-1916 ippruvaw iħadmuha bil-magni, sabu li ma kienx tiflaħ toħodhom. Il-kajjik Malti u d-dajsa tal-pass huma żewġ modelli oħra f'din is-sensiela. Modell ieħor kienu jaħsbu sa ftit żminilu li kien dajsa tad-dockyard. Iżda minpjanti li ġew f'idejn il-Mużew dan l-aħħar, sabu li din kienet id-dajsa tal-Armiral Supretendent. Din ukoll tikkopja l-istil Malti f'dak li hu disinn. Fregatina żgħira li hawn fil-qrib kienet ġiet magħmula apposta għat-tfal taċ-ċisk. Din biż-żmien kien ġra l-ħsara u spiċċat għand wieħed mastru daxxa.
Fost l-oġġetti varji għam f'din is-sessjoni. Insibu fanal li kien iservi bħal dawl li kienu jġorru d-dajjes bil-lejl. U spalliera, fejn il-passiġġieri fuq id-dajsa Maltija kienu jserħu rasom. Hawn insibu wkoll imqadef ta' opri differenti. Fost dawn ta' min isemmi l-imqadef ta' gondola Venezjana. Żmien ilu din il-gondola Venezjana kienet ittieħdet San Luċjan. Iżdem tħallieta għax-xemx u l-elementi u sfortunatament inqerdet għal kollox. Hawn kif jixraq, insibu wkoll l-għodda li kien juża l-imgħallem li kien jibni dawn id-dajjes. Hawn għażla mhux ħażin ta' għodda u fosthom insibu passaturi, ċwani, ċippijiet u lixxuni. Id-dawn tal-aħħar kienu importanti ħafna għall-bini tad-dajjes u kontri t-sena kbira biex tużhom, tant li dawk li kienu l-imgħallmin f'din is-sena kien jgħidulhom Mastro Daxxja. Dawn kellhom preċiżjoni kbira fl-użu ta' din is-sena. U hawn min jgħid li kienu tant kapaċi li kienu jagħmlu mħatri li huma kapaċi b'daqqa waħda jaqsmu l-pett taż-żarbun mingħajr ma jkorru. U minn dak li konna nużaw sa ftit snin ilu. Il-kejl prinċipali kienet is-salma. U dan ir-reċipjent tar-ram kien il-kejl uffiċjali tas-salma. Hawn jidru wkoll kejl ieħor li kienu frazzjonijiet tas-salma. Fid-dwana ta' Malta wara l-wasla tal-Ingliżi kien jinżammu kemm kejl Ingliż kif ukoll kejl li kien jintuża mill-kavallieri u lill-Maltin kienu abitwati li jużaw. Hawn insibu wkoll numru ta' stasiji u virek li kien jintużaw biex ikejlu l-likwidi. Meta wieħed kien irid ikejjel kemm hemm likwidu f'kartell kien jiftaħ it-tab, idaħħal il-virga u minn kemm il-virga tkun imxarba kien ikun jaf kemm hemm likwidu fil-kartell. Qisu bħalma llum nagħmlu biex inkunu nafu kemm hemm żejt fil-magna tal-karozza. Din il-qampina mamula mid-ditta ta' esperti f'dan il-qasam ta' Giuliano Cauchi e fratelli ta' Bormla, kienet tinżamm id-dwana u kienet tindaq speċjalment meta kien jidħol xi vapur tal-merkanzija biex dawk in-negozjanti li kienu jkunu interessati li jixtru l-merkanzija kienu jiġu avżati bil-wasla tal-vapur. F'dan il-mużew insibu kol numru ta' kwadri. Peress li dan huwa Muzew Marittimu u mhux Mużew tal-Arti,
Il-kwadri li jinsabu hawn mhux dejjem ikollhom valur artistiku, iżda jkollhom valur kbir fl-istorja marittima ta' pajjiżna. Fost dawn il-pitturi nsibu wieħed ta' Joseph Gallia, artist magħruf għax-xogħlijiet tiegħu ta' vapuri ta' żminijiet differenti. Dawn il-pitturi huma ta' varjetà kbira. Insibu pereżempju wieħed tal-anċa ta' Mattej li kienet taħdem f'Marxamxett. Ieħor li kien hekk żvoto, jiġifieri kwadru wieda li juri firilla maqbuda fil-maltemp. Kwadru interessanti huwa dak tal-artist Ingliż tal-gwerra. Dan qed juri xena fil-port, fejn jidher għaddas niżel jeżamen għall-ħsara li għandu l-bastiment taħt l-ilma. Minn dawn il-pitturi tal-vapuri kien hawn numru kbir. Uħud minn dawn kienu ta' livell għoli f'dan il-ġeneru ta' tpinġija. U kienu jisiru għal nies li kienu jinteressaw ruħum fil-bastimenti, bħal najdu aħna armaturi jew sidin. Fost dawn ta' min isemmi lil Nicolas Camilleri, li kien wieħed mill-aqwa pitturi tal-vapuri. Ta' dan hawn erba' kwadri li juru bastimenti tal-gwerra Amerikani tas-seklu 19. Insibu wkoll riproduzzjoni tal-ewwel lanċa bil-magna li ħadmet bejn Malta u Għawdex. Din kienet il-Glen Eagle. Tpinġija oħra interessanti għalkemm mhux ta' valur artistiku kbir hija dik ta' vapur Grik dieħel fil-port. Li hemm interessanti hija li l-artist fittex hawn li jagħti d-dettalji irqaq tal-bastiment. Interessanti wkoll hija t-tagboat żgħira li tidher f'din it-tpinġija. Din hija l-Bulldog li kienet l-ewwel tagboat li kienet taħdem bl-istim li kien hawn f'Malta. Dan x'aktarx li hu l-uniku dokument viżiv ta' dan il-bastiment. Pittura oħra turi l-vaxxell tal-ordni qed jaħba tal-vaxxell Tuneżin. Kwadru ieħor juri skuna tal-imbit f'tal-pjetà. Pittura oħra li hija xogħol sqalli kienet qabel it-titular tal-Knisja ta' Sarrija. Għalkemm din hija meqjusa bħala arti popolari, il-polena tal-HMS Hibernia kienet fi żmien l-Ingliżi tinsab fid-daħla ta' Sant'Anġlu. Meta telqu l-Ingliżi minn Malta, ġarrewha magħhom u sa ftit ilu kienet tinsab fil-port navali ta' Portsmouth fl-Ingilterra. Il-polena kienet tkun skultura tal-injam li kienet tirrappreżenta l-isem tal-bastiment u kienet titwaħħal fil-pruwa tal-vapur. Dan l-aħħar, din il-pulena reġa' tingħatat lura lill-Maltin. F'nofs it-seklu 19, il-pruwa tal-bastiment bdiet tinbidel tant bil-ħeffa li ma kienx għad fada l-post tal-pulena u beda diħel l-użu ta' armi
u xolta skultura forma ta' skrataċ. Mill-1886, kull forma ta' dekorazzjoni fil-pruwa bdiet tmajna u floka daħal l-użu mhux uffiċjali ta' armi brabta mal-isem tal-bastiment. Sal-aħħar tal-gwerra l-kbira, l-użu tal-armi xteret ħafna u sar uffiċjali fil-flotta Angliża. Kif rajna, dan il-mużew huwa l-aktar wieħed riċenti li fetaħ f'dawn il-gżejjer. Iżda kienet ilha tinħass il-ħtieġa ta' Muzew Marittimu. Kien nuqqas kbir li gżira żgħira bħal mitana bil-baħar ftit minuti biss il-bogħod minn kull fejn tkun ma jkollix mużew bħal dan. Il-ħajja tagħna l-Maltin kienet dejjem marbuta mal-baħar. U għalhekk kien xi raq li jkollna dan il-wirt tagħna rik esibit hawn għal kulħadd. Il-mużew għadu jibda, iżda hemm pjanijiet biex jitkabbar, biex fih jitpoġġew bosta mill-oġġetti l-oħra ta' interess li għadhom merfuha. U għadmir ta' kull wieħed jew waħda minna li lejnu biex inkabbru dan il-mużew u nagħmluh wieħed mill-aqwa tal-Mediterraneo.